ċifri li ġew riprodotti fir-rapport annwali tal-MCST juru illi mill-2012 l-hawn naqas drastikament l-investiment ta' pajjiżna fir-riċerka u l-iżvilupp, xi ħaġa li kienet evidenti wkoll fil-budget illi ġie ppreżentat għas-sena li ġejja. Id-dejta turi illi bejn l-2010 u l-2012 kien żdied b'mod qawwi l-investiment fir-riċerka, iżda fil-perjodu 2013-2016 il-Gvern jidher illi naqqar sew dan l-investiment. Kienu biss in-negozji li żammew stabbli l-kontribuzzjoni tagħhom fir-riċerka u l-innovazzjoni. Fl-2016 l-aktar ċifri riċenti li għandna f'idejna kien hemm tnaqqis ta' 10 miljuni fir-riċerka. U f'pubblikazzjoni li ħarġet din il-ġimgħa mill-Kamra tal-Kummerċ, il-President tal-istess Kamra, Frank V. Farrugia, jgħid illi l-ġid ekonomiku li qed joħloq il-pajjiż għandu jibqa' jitpoġġa fejn verament hu meħtieġ sabiex ikun hemm tkabbir sostenibbli tal-ekonomija tagħna. Fl-istess pubblikazzjoni Marisa Xwiereb, direttur ta' kumpanija lokali, tagħmel referenza għan nuqqas tal-budget illi ma jinvestix fir-riċerka, filwaqt li tisħaq fuq il-bżonn illi nħarsu l-fibra soċjali ta' pajjiżna. Il-Managing Partner ta' RSM Marja Mikallef min-naħa tagħha tixel bozza fuq l-importanza li nħarsu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna.